Vassallo ħaġi, ma weġibtnix però dawn il-ġenituri qed jarawna propju hawnhekk illum. Komdu bed minn Vassallo. Din kienet ir-reazzjoni ta' numru ta' deputati nazzjonalisti meta waqt konferenza tal-aħbarijiet One News taqsa dwar l-eks deputat nazzjonalista Edwin Vassallo li ħabbar li rritorna fiħdan il-Partit Nazzjonalista. B'mod partikolari staqsejna lid-deputat nazzjonalista Ian Vassallo ħaġi li ma weġibx jekk huwiex komdu b'Vassallo. Ta' minkejja li Vassallo tella li huwa se jimxi din il-mixja mal-kap nazzjonalista. L-aġir ta' dawn id-deputati nazzjonalisti turi l-iskumdita kbira li qed tirrenja bħalissa fid-Dar Ċentrali wara li kap nazzjonalista laqalura lil Edwin Vassallo. Dan apparti rabja kbira li esprimew numru ta' deputati nazzjonalisti internament. E kif sostnew kif il-Partit Nazzjonalista taħt il-kap attwali b'dan l-aħħar żvilupp qed ikompli juri kif baqa' imwaħħal fil-passat. Vassallo huwa magħruf għal politika ultrakonservattiva li ħaddan. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li tkellem fil-miftuħ kontra l-IVF fejn kien qal li ma jridx li bniedem isir oġġett bl-emendi li saru marbuta mal-IVF u li jagħtu l-opportunità li aktar nies isiru ġenituri. Tantu hekk li kien jintbagħat anke mill-Partit Nazzjonalista stess sabiex jitkellem kontra dan is-suġġett. Vassallo kien ukoll appella lil Partit Nazzjonalista sabiex jivvota kontra l-IVF minkejja li dan iċaħħad mijiet ta' persuni mid-dritt li jsiru ġenituri u jkollhom familja. Intant minkejja l-fatt li l-Partit Nazzjonalista stess kien ivvota kontra l-liġi tal-IVF, il-kellim nazzjonalista Ian Vassallo ħaġi għal il-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur l-IVF. Aħna l-Partit Nazzjonalista għandna bħala Partit Nazzjonalista dejjem konna favur l-IVF anke li jkun hawn is-settur li jkun iktar miftuħ għan-nies.